kim qazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibdek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin tulej, hemm intejx fil-nur. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Qegħdin fi-żmien tal-Għid, it-tieni ġimgħa tal-Għid, ejjew niftħu qalbna ħsejħat ta' Alla l-kelma tiegħu għax-xewqat tiegħu. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għal ruħ Robert Ferrante. Int li minħabba fina sirtu obbedjenti sal-mewt mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa wumli Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jbassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li aħna nxandru l-qawwa tal-qawmien ta' ibnek mill-imwiet biex kif irċevejna ir-ran tal-glorja li tajt lilu, iseħħilna niksbu d-doni tiegħek li rajna fih. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li jemnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien joqsu xejn għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u bil-flus li jdaħħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġlien l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Hekk għamel il-Levita Ġuseppi minn Ċipru li l-Apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bini l-faraġ, dan kellu għalqa bieħha u bil-flus li daħħal minnha mar qiegħdhom f'riġlien l-Apostli. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien. Il-mulej isaltan il-kobor libes. Il-mulej isaltan il-kobor libes. Libes il-mulej u tħażżem bil-qawwa flimkien. Iżżomm sħiħa id-dinja qatt ma titħarrek, imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem int flimkien. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom, dusija lil darek tixraq mulej, sakemm itul iż-żmien flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan.
F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: La tistaġibx jekk jiena qedtlek li jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid. Ir-rieħ fejn irid jonfoħ, tisma' ħossu imma ma tafx fejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan? Reġa' qallu Nikodemu. U Ġesu qallu: Inti mgħallem f'Iżrael u dan ma tafux? Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħattu fuq dak li nafu u qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna. Imma x-xhieda tagħna ma tilqgħuhiex. Jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tara s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuq bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Krist. Qegħdin fi żmien sabiħ tal-għid, iż-żmien tal-ferħ, iż-żmien tat-tiġdid. Bħalissa jsiru koll id-berik, naqilgħu id-dar u nnatfuha mhux hekk. Ejja, il-qari tal-lum, il-menu tal-lum, l-ikla tal-lum, tippreżentana żewġ ċeni sbieħ. L-ewwel lezzjoni li smajna meħuda mill-Atti tal-Apostli hija kwadru li jagħtina San Luqa tal-ewwel insara, il-komunità tal-ewwel insara. Hija xena xi ftit forsi idealizzata. Imma tippreżentanna komunità li qed tgħix il-qawmien ta' Ġesu. Meta dak li jkun jidħol fil-komunità l-ewwel ħaġa. U t-tieni mhux biss jidħol fil-komunità, imma jaqsam dak li għandu mal-oħrajn. Kemm hija ħaġa sabiħa. Kultant iltaqgħu ma' nies li għandhom jisu allerġija għall-komunità. Jippreferu jibqgħu barra jħallsu mill-bogħod lejn il-komunità tal-insara. Ara l-ewwel insara, kemm kienu jgħixu sabiħ, jaħsbu f'xulxejn, jgħinu lil xulxejn. F'kelma waħda f'din il-komunità tal-insara kien jidher Kristu imqajjem mill-mewt. Kristu imqajjem mill-mewt jidher fil-ħajja tal-komunità. Meta ma nibqgħux marbutin aħna stess mal-affarijiet tad-dinja imma ngħinu lil xulxejn. Hemmhekk jidher Kristu. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum hija parti mid-dialogu ta' Ġesu ma' Nikodemu, dak ir-raġel li mar għand Ġesu bil-lejl. U li Ġesu jagħmillu ħafna kontrasti. Jgħidu jeħtieġlek titwieled mill-ġdid u kif nitwieled mill-ġdid qallu. La tistaġibx jekk jiena qedtlek li jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid. Jekk tiftakru meta Ġesu beda jippretka, l-ewwel ħaġa li qal ikkonvertu. Ibdlu il-mod kif qegħdin tgħixu. Ibdlu il-mentalità tagħkom. Ibdlu l-istil tal-ħajja tagħkom. Ara l-konverżjoni. U l-Nikodemu jgħidu l-istess. Mhux biss il-Nikodemu imma lill-poplu ludi kollu qed jgħidu hawnhekk. Jeħtieġ titwieldu mill-ġdid. Terġa' tibda ħajja ġdida. Dan huwa t-twelid il-ġdid. In-Nisrani huwa bniedem ġdid. In-Nisrani huwa bniedem ġdid. Mhux jirraġuna bħad-dinja. Mhux iġib ruħu bħal kotra. Mhux il-mentalità tiegħu antika. Imma konverżjoni sħiħa. Jinbidel dejjem. Jiġġedded isir dejjem aħjar. In-Nisrani huwa dak li jsir dejjem aħjar. U Nikodemu joġġezzjoni lu kif jista' jkun dan. U Ġesu qallu inti mgħallem f'Iżrael u dan ma tafux.
timxi wara Ġesu huwa kompletament differenti milli timxi mal-kurrent tad-dinja. Id-dinja għandha l-loġika tagħha, għandha l-mentalità tagħha, għandha t-tirannija tagħha. Imma timxi wara Ġesu huwa kompletament differenti. Jekk ma tifhimx dawn l-affarijiet bażiċi elementari, kif se tifhem l-affarijiet tas-sema qed jgħidu Ġesu? Imbagħad isemmilu dak ta' Mosè, bħalma kif Mosè refa' s-serp fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem. Biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Kemm sabiħa dis-sentenza. Fid-deżert is-serp kien molli biex ikun fejqan. U Ġesu qed jgħidilna meta nkun molli minn fuq is-salib, infejjaq il daw kollha li jħallsu lejja. Ġesu fuq is-salib huwa l-fejqan tal-feriti tagħna, rajna nhar il-ħadd li għadda, il-bieraħ l-ewla. Tumas li m'hemmx li rid imiss il-feriti ta' Ġesu, imma Ġesu fejjaq il-feriti tiegħu. Il-feriti li kellu tan-nuqqas ta' twemmin. Qudiem dil-kelma tagħna nħalluha tkellem il-ħajja tagħna. Nħalluha tistedinna biex nidħlu fil-komunità, il-komunità tal-insara. Fejn int? Kultant iltaqa' ma' nsara li qishom m'għandhomx komunità, they do not belong. Jiġdu hawn u lem. Idħol fil-komunità tiegħek. Ma toġbokx ma jimpurtax. Għati semek. Intu kol biex tinbidel l-komunità, biex issir aħjar. Il-komunità tal-ewwel insara kienet mhux biss biex xejnu lil xulxin finanzjarjament, ma nafx, neħħu l-foqra. Imma wkoll biex jinbnew flimkien. Il-karattri differenti, il-kritika, ma jimpurtax dik biex nintaġru flimkien. Kemm ħaġa sabiħa. Aħna nintaġru fil-komunità. Nimbnew flimkien. Tolbu l-mulej biex jatina li jkollna esperjenza ta' żbuħija tal-komunità tal-insara fejn jidher Kristu il-xoxt. Kristu kellu jibati u jqum mill-mewt biex bekk jidħol fil-glorja tal-Missier. Nitolbu lill-Alla biex aħna ngħixu l-fidi tagħna fi Kristu il-xoxt ħalli niksbu l-ħajja ta' dejjem fil-waqt li ntennu. Għall-glorja ta' Kristu ħares lill-poplu tiegħek mulej. Għall-glorja ta' Kristu ħares lill-poplu tiegħek mulej. Biex l-insari jgħixu fl-ispirtu ta' għaqda u solidarjetà tal-ewwel komunità nisranija nitolbu. Għall-glorja ta' Kristu ħares lill-poplu tiegħek mulej. Biex in-nazzjonijiet onja jgħinu lill-ġnus foqra bil-qsim tal-ġejt nitolbu. Għall-glorja ta' Kristu ħares lill-poplu tiegħek mulej. Biex il-ħaddiema jsibu x-xogħol li għalih għandhom il-jett u biex inti tbiegħed mill-familjej il-qatt u l-faqar nitolbu. Biex aħna nkunu kapaċi naqsmu l-ġid tagħna mal-ġirien u l-aktar ma' minnu fil-bżonn fi spiritu ta' karità nisranija nitolbu. Tolbuk muri għalina l-koll li ġejna l-Ewkaristija tina li jkollna esperjenza sabiħa tal-komunità nisranija fejn int tidher il-xuxtat nitolbu ismana. Nitolbuk għal Roberto Ferrante biex tinsaħtijietu kollha u twaslu għad-dawl u lena ta' dejjem nitolbu.
Nitolbuk għall-familji kollha tagħna, nitolbuk għat-tfal u ż-żgħażagħ, nitolbu għall-morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom għal dawk li jduru bihom, u nitolbu għal dawk li għaddejjin minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex ma jagħtux qalbhom imma jafdaw fik, nitolbu. Għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Forsi ma nafux minn huma, jew ħafna minnhom ma nafux minn huma. Mulej għatihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħu fil-ġisem, nitolbu. Irrodulek ħajr mulej Alla tagħna għad-don ta' Kristu ibnek, għax hu jkompli joffri lilu nnifsu għalina u jidħol għalina quddiemek. Il-qattal nofrulek f'ismu li hu ħaj għal dejjem bis-sinjali tal-passjoni li salvatna u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misterji tal-għid iqaqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr. Biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru glorja tiegħek mulej. Iżda ferħ akbar nxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u li tiddawl jitwieldu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-sadna tas-sema jinfetħu għal-fidili, għax il-mewt tiegħu qerdet il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Għaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull lusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Robert Ferrante li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxox ta' għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj il-mewt tiegħek ifret minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadaj lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm għad-tis tiegħek eħlisni meħtijiet kollha minn kull ħażin. Mandamenti tiegħek tħallina qatt nferet minnek. Dan l-ħaruf Alla, dan li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
tijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, Sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l-isem qaddis tijek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l-isem qaddis tijek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l-isem qaddis tijek. Alleluja, alleluja. Ejnu bil-bifa bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-għena ta' dejjem. Bi Kristu siedna ħanejdu t-tlieta Avamarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Ninkludu fihom lil dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum u l dawk kollha li qalulna biex nitolbu għalihom. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-murej miegħek, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.